Statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, turi li bejn April u Ġunju li għadda Malta kienet l-uniku pajjiż fost l-Istati membri kollha li żiedet in-numru ta' impjiegi. Fl-eqqel tal-pandemija kienet Malta biss li rreġistrat żieda ta' 0.6% fl-impjiegi, dan meta mqabbel ma' Jannar u Marzu li għadda. Meta mbagħad in-numru ta' postijiet tax-xogħol fit-tieni kwart ta' din is-sena jitqabbel mat-tieni kwart tas-sena l-oħra, hemm żieda iżjed qawwija dik ta' 4.2%. Al kuntrarju fit-tieni kwart ta' din is-sena, il-pajjiżi l-oħra kollha tal-Unjoni Ewropea rreġistraw tnaqqis fin-numru ta' postijiet tax-xogħol. Id-differenza fin-numru ta' postijiet tax-xogħol bejn pajjiżna u l-medja taż-żona euro hija ta' 3.9 perċentwali. Imqabbel mal-Ġermanja, il-pajjiż meqjus bħala l-mutur ekonomiku tal-Unjoni Ewropea, id-differenza hi ta' 2 punti perċentwali. Spanja kienet l-aktar pajjiż tal-Unjoni Ewropea li rreġistrat l-akbar tnaqqis ta' impjiegi b'7.5%. L-Irlanda rat tnaqqis ta' 6.1% filwaqt li l-Ungerija u l-Estonja rreġistraw tnaqqis ta' aktar minn 5%. L-istess statistika turi wkoll tnaqqis għal kull stat membru fil-prodott domestiku gross. B'ta' Malta l-prodott domestiku gross jonqos inqas minn dak tal-medja fiż-żona euro u pajjiżi oħra bħal Ċipru, Franza u l-Belġju. Intant il-Prim Ministru Robert Abela laqab b'sodisfazzjon din l-aħbar u qal li l-miżuri ekonomiċi li qed jieħu l-Gvern qegħdin jipproteġu tassew lil ħaddiema.